Interconnect Malta nediet il-proċess ta' tendering għal offerti ta' disin u l-bini ta' żewġ sistemi tal-ħażna tal-enerġija f'batteriji fuq skala kbira, f'sinerġija mal-miri nazzjonali fit-tul tal-enerġija nadifa u tissaħħaħ is-sigurtà tal-provista tal-enerġija. Dawn is-sistemi msejħin bess fil-qasir se jassorbu l-intermitenza tal-enerġija rinnovabbli u jippermettu l-ħażna tal-elettriku żejjed iġġenerat mill-fotovoltaiċi f'ħinijiet meta d-domanda l-enerġija tkun baxxa, bekk imbagħad din enerġija merfuqa tkun tista' tintuża meta d-domanda tkun aktar għolja mill-produzzjoni tal-enerġija ġġenerata mir-rinnovabbli. Din l-inizjattiva flimkien mal-iżvilupp tal-proġett tat-Tin Interconnector se tkun kruċjali għal mira ta' Malta tranzizzjoni ta' enerġija aktar nadifa u tiżgura futur ta' enerġija aktar sostenibbli u reżiljenti. Interconnect Malta qalet fi stqarrija li ġew identifikati żewġ siti għal dan il-proġett qrib ċentri ewlenin tad-distribuzzjoni u għandhom aċċess biex jitqabdu mal-grid nazzjonali. L-ewwel wieħed u taħt l-art fejn kienet il-Power Station antika fil-Marsa fil-waqt it-tieni se jkun fil-Power Station ta' Dellimara stess. Il-Ministru responsabbli mill-Enerġija Mirjam Dalli tennit li dan hu pass ieħor importanti l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu li juri l-impenn tal-Gvern biex itejjeb l-integrazzjoni ta' enerġija rinnovabbli u se jkollu rwol kruċjali biex Malta tagħmel pass il qudiem lejn proġetti rinnovabbli fuq skali kbar bħal offshore wind farms ma' 12 mil il barra mill-kosta ta' pajjiżna. Il-proġett fil-Power Station l-antika se jkun iffinanzjat 100% mill-Fond ta' Rkupru u Reżiljenza b'allokazzjoni ta' baġit ta' madwar 12 miljun euro fil-waqt li dak f'Dellimara jiġi kkunsidrat għal kofinanzjament taħt il-Fond Ewropew għal żvilupp reġjonali sa' 35 miljun euro u bratta ta' kofinanzjament ta' 60%.